Raġel ta' 44 sena li joqgħod ixxajra ġie kundannat sentejn ħabs sospiżi għal 3 snin wara li ammetta li bagħat filmati sesswali tal-ex sieħba tiegħu. Ir-raġel li jismu ma jistax ixxandar bordni tal-qorti biex tiġi protetta l-identità tal-mara ammetta li xerret filmati tal-ex sieħba tiegħu fuq il-mezzi soċjali. Fil-filmat l-ex sieħba tal-akkużat tidher qed tagħmel atti sesswali fuq anfisha. Il-prosekuzzjoni mmexxija mill-Ispettur Omar Żammit spjegat li l-imputat irrekordja telefonati virtwali li kien jagħmel mal-ex sieħba tiegħu, b'riżultat li dan spiċċa xerrihom meta temmew ir-relazzjoni tagħhom. Żammit żittiet li l-akkużat ikkopera mill-ewwel mal-pulizija u ammetta. Il-prosekuzzjoni qalet ukoll li l-akkużat tant ikkopera li huwa tal aċċess għall-kont tal-mezzi soċjali tiegħu biex dawn il-filmati jitneħħew sabiex ma tkomplix isir aktar ħsara lill-vittma. Madankollu, il-qorti saħqet li xort għandu jindbat messaġġ kontra dan it-tip ta' aġir li wassal għal ħsar emozjonali lill-vittmi. Raġel ta' 39 sena li joqgħod San Ġiljan baqa' jinżamm arrestat wara li ġimixli li żamm lill-martu kontra rrieda tagħha għal 9 tim sħaħ. Ir-raġel ta' nazzjonalità Sirjana ġie akkużat ukoll li għeddet lill-mara quddiem ulieda u li uża l-vjolenza fiżika u anki morali kontriha. Permezz tal-avukati tiegħu, l-akkużat ċaħat l-akkużi kollha kontrih. U ma talbu, l-esperti tal-qorti jinvestigaw il-movimenti tal-mobile tal-vittma biex ikun magħruf jekk hux minnu l-inżamm qed imsakra.